Flimkien għanna nkunu ta' ispirazzjoni għal ħaddieħor flimkien impoġġu l-bandira Maltija fejn jixir ilha. Sostna dan il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Erel Kutajjar waqt l-attività politika bit-tema Nissaħħu flimkien organizzata fiż-Żurrieq fl-isfond ta' pandemija wallaqstant b'kull miżura ta' mitigazzjoni meħtieġa għal dan iż-żmien. Erel Kutajjar insista li Partit Nazzjonalista fil-Gvern dejjem imbotta u għamel ġieħ lill-isem pajjiżna fil-waqt li saħaq li biex inħarsu l-qudiem għandna nevolvu ma' soċjetà u nimirħu lilin mill-politika tal-mibeda. Dan fil-waqt illi insawru politika illi verament tinvesti ħalli drittijiet ta' kull wieħed u waħda minna jiġu imħarsa u ma nibżawx inwessaw l-orizzonti tal-ħsibijiet tagħna. Sostna wkoll illi iż-żgħażagħ mhumiex biss wiċċ illi jintuża fuq xi palk iżda il-Partit Nazzjonalista jinsab f'ħidma sabiex ifassal ġejjieni magħhom. Iż-żgħażagħ huma n-nies tal-lum, il-preżent. Irridu natwaw il-preżent flimkien maż-żgħażagħ tagħna sabiex magħhom infasslu il-futur ta' kulħadd. Minnaħa tagħha, il-kandidat nazzjonalista Angela Colleiro saħqet illi dan hu l-partit illi jpoġġi lill-bniedem fiċ-ċentru tal-politika tiegħu, l-uniku partit illi dejjem kien jinsab fuq quddiem ħalli joffri serħan il-moħħ, ġustizzja, libertà u fuq kollox tama għal ġejjieni aħjar. Appellat lil dawk il-partitarji ta' fema politika differenti illi jekk jinsabu diżillużi mill-gvern ta' qabela, il-bib tal-Partit Nazzjonalista jinsab miftuħ għalihom fil-waqt li ħeġġet lil partitarji nazzjonalisti sabiex iwasslu kullimkien il-viżjoni tal-kap tal-partit Bernard Grech mingħajr biża' jew mistħija. Angela Colleiro sostniet illi mal-Partit Nazzjonalista kulħadd għandu postu, inkluż membri mill-komunità LGBTIQ u li xhieda ħajja ta' dan. Għal-Partit Nazzjonalista bniedem huwa bniedem. Ma tagħmilx differenza il-ġeneru, l-orjentazzjoni sesswali, twemmin reliġjuż jew il-kulur tal-ġilda. Għal-Partit Nazzjonalista kull bniedem għandu id-dinjità tiegħu. Francesco Catania, għal Net News.